Professjonisti ta' Aġenzija Support attendew taħriġ dwar il-lingwa tas-sinjali Maltija immexxi mid-Deaf and Hard of Hearing Unit. Is-sessjoni ffokat fuq komunikazzjoni aktar effettiva u ambjenti aktar inklużivi għal nies neqsin mismieħ. L-unità li bdiet topera fl-2025 ipprovdiet appoġġ lil 44 persuna matul is-sena li għaddiet u qed tkompli toffri sessjonijiet ta' għarfien u taħriġ lil professjonisti. Qed taħdem ukoll ma' diversi entitajiet biex tissaħħaħ il-komunikazzjoni u l-użu tat-teknoloġija assistiva. Il-Ministru Ġulja Farrugia qalet li komunikazzjoni aċċessibbli hija essenzjali għall-inklużjoni vera u ħabbret li fix-xhur li ġejjin se jitnieda proġett nazzjonali ta' filmati qosr online biex aktar nies jitgħallmu kliem bażiku fil-lingwa tas-sinjali. Pajjiż inklusiv huwa dak il-pajjiż li kapaċi jitkellem ukoll b'lingwa li jifhmu wkoll persuni li huma neqsin mis-smieħ. L-isfida tal-lum kienet li aħna inħarġu persuni li jaħdmu mal-Aġenzija Support fosthom support workers u frontliners imissa jmissu ukoll illi fuq livell ta' nazzjon kull ċittadin ikollu l-opportunità li jitgħallem din il-lingwa. 5 sekondi kuljum biex kulħadd ikollu ċans li jitgħallem kliem bażiku bil-lingwa tas-sinjali. Il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Support Oliver Scicluna qal li dawn l-inizjattivi qed itejbu l-aċċess għall komunikazzjoni u jkomplu jsaħħu s-servizzi għal persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom.